Fellu il-Konvenzjoni Nazzjonali mtella mill-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg saħaq li t-traffiku qed jiswa lil pajjiż madwar 900 miljun euro fis-sena, jew madwar 5% tal-GDP. Wera l-fema li dawn il-flus jistgħu jintużaw għal bosta proġetti, fosthom jinbnew 40 skola ġdida u sptar ieħor. F'dan il-kuntest wieħed li fl-ewwel mitjum tiegħu fil-Gvern jitwettaq proġett li joħloq servizz ġdid u modern ta' trasport tal-massa li jibda jopera sa tmiem il-leġislatura. Il-kap nazzjonalista qal li n-nies ma tridx politika li timponi u tgħaddi minn fuq kulħadd, imma politika ta' kuraġġ u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista organizza konvenzjoni biex iwettaq politika min-nies għan-nies. Żied li l-Partit Nazzjonalista jrid jagħti s-saħħa lura lill-volontarjat għaliex dan iżomm il-komunitajiet ħajjin. Qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista ma jibżax jaqsam ir-responsabilità tiegħu mal-għaqdiet għaliex jemmen li l-aħjar deċiżjonijiet jittieħdu iktar qrib in-nies. Dwar il-kunsilli lokali stqar li gvern immexxi minnu jerġa' jpoġġi l-kunsilli lokali lura fil-qalba tal-komunità, mhux bħala entità amministrattiva żgħira, imma bħala forza ta' tmexxija lokali b'riżorsi adegwati u awtonomija fid-deċiżjonijiet lokali. Dwar in-negozji, Alex Borg qal li dawn huma il-mutur ewlieni biex jinħoloq u jitqassam il-ġid. Qal li mill-Gvern il-Partit Nazzjonalista jibni kultura ġdida ta' standards li bihom il-partit jieħu deċiżjonijiet man-nies. Fisser il-qasam ta' djar bħala wieħed mill-ikbar problemi tal-familja Maltija. F'dan l-isfond qal li sew li jiddaħħlu regolamenti biex titnaqqas il-burokrazija, imma din m'għandix tibqa' biss fuq il-karta. Il-kap nazzjonalista tkellem ukoll dwar is-saħħa u qal li gvern nazzjonalista jara li jkun hemm sptar fejn wieħed jinqeda mingħajr dewmien. Dr. Borg qal li fatt importanti hu li madwar 30% tal-professjonisti li hemm bżonn fil-futur għadhom ma jeżistux. Għalhekk qal li d-dinja tax-xogħol illum titlob li l-pajjiż jiġġedded fil-ħiliet kontinwament minn tal-inqas darba kull 8 snin, b'sistema edukattiva li tifhem lil kull tifel u tifla b'mod personalizzat u li tirrispetta lill-għalliema. Il-kap nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsaħħaħ l-edukazzjoni vokazzjonali u teknika billi jerġa' jxettel it-tagħlim ta' snajja. Dwar Għawdex huwa qal li għandu mira ċara għal din il-gżira biex din il-gżira ma tibqax maqtuwa għalija. Qal li dan isir fost l-oħrajn billi l-impjiegi f'Għawdex jinbnew fuq il-valur miżjud, il-kampus tal-Università f'Għawdex isir magna ta' tkabbir ekonomiku f'Għawdex u l-MKAS f'Għawdex ikompli jissaħħaħ. Temm jirimarka li l-ikbar enfasi għandhom ikunu iż-żgħażagħ Għawċin.